Mix-xandir pubbliku wieħed jistenna l-ogħla livelli ta' aħbarijiet li jkunu korretti, fatwali u imparzjali. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonista Adrian Dalija waqt żjara illi jagħmel fl-uffiċini tal-Public Broadcasting Services. Nuru ċar il-pożizzjoni tagħna li maħniex iktar ħanippermettu illi l-gvern jindaħal, jieħu, jintervjeni, jordna, jiddetta sabiex iwettaq dak illi jaħsebu illi dal-istazzjon u għatiju, għax mhuwiex. Din hija d-dar fejn għandu jkun hemm rappreżentazzjoni sħiħa tal-poplu Malti. U għawċi u l-Partit Nazzjonista l-Oppożizzjoni kommessa li taċċerta li dan isir. Adrian Dalija qal li l-fatt li x-xandir pubbliku jirċievi fondi pubbliċi qiegħed responsabilità kbira fuq dawk maħdura fit-tmexxija. Xandir pubbliku m'għandu qatt ikun użat mill-gvern għal promozzjoni partiġjana iżda għandu l-obbligu li jirrifletti u jxandar opinjonijiet diversi u saħansitra obbligat jxandar kritika għal deċiżjonijiet tal-gvern. Waqt iżjara delegazzjoni tal-Oppożizzjoni kienet magħmula mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonista Francis Dimek u mid-Deputat Teris Komodini Kakija fejn din id-delegazzjoni iltaqet ukoll ma' diversi ħaddiema inklużi il-membri tal-Kamra tal-Aħbarijiet. Fost l-aħna ġejna wkoll biex nagħmlu koraġġ lil ħaddiema l-ġurnalisti, l-istaff kollu nagħmluhom il-koraġġ anke f'dan il-perjodu tal-pandemija illi huma fost il-ħaddiema fuq il-frontiera illi waslu l-aħbar, waslu l-informazzjoni illi tant għandna bżonn anke f'dan il-perjodu. Allura hemmhekk irridu nagħmlu koraġġ, irridu nagħmlu distinzjoni bejn dawk illi huma il-ħaddiema li ta' kuljum ikunu qed jagħtu s-servizz tagħhom. Adrian Dalija u delegazzjoni tal-Partit Nazzjonista ltaqgħu fost l-oħrajn ma' Tonio Portuguese, ċermen tal-Bord tal-PBS, u Mareno Buġejja bħala kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS. F'din il-laqgħa ġew diskussi wkoll l-obbligi tal-Public Broadcasting Services bħala xandar pubbliku, inkluż għal promozzjoni tal-kultura u l-identità Maltija, kif ukoll biex ikun hemm l-akbar promozzjoni possibbli tal-kreattività.